Taf kem sbina dak it-tur li vinta jagħmel żewġek? 132 lira. Daqshekk riġna minn ġewwa 132 lira. Ma stax żattat? Umbrella wkoll, għax ma ġitx lura miegħu. Imma l-ġella ma kienx it-tija tiegħu. Tija tiegħu. U tiegħu biss, nerġa' ngħidlek qatt ma missu żattat biex jagħmlha tal-gwida. Taskemm dam jara kotba fuq għawdex. Imma ma żamm xejn f'rasu minn dak li qara. Basta ma riħarref li t-torok ħakmu lill-għawdex. Mhux tab xejn fanali dak li bilqat jisimgħu. Insomma jinu int qatt ma qbilna. Int qatt ma ħmiltu l-Maurizio tiegħi. U jekk it-turisti ma ridux jiklu, għalfej daħħalhom f'restorant u ħalsilhom l-iklaw. Għax kemm iftiegħ ma tar-restorant biex jagħtih il-commission. Kieku ma daħħalhom xiklu, kieku ma kienx jieħu l-commission. Tgħid lix li qed tiddakkar minnu tafx. Ta' kif qed tirraġuna hekk int. Mhux vera tagħha misli l-commission? Imma wara li żewġek ħareġ 50 lira mill-but tal-klan kien imur fuq dan għat-turisti. Insomma, jiena xi noqgħod titkellem miegħek għax inti ma taħmlux. U mhux hekk biex itilhom kompluta li t-turisti dal-fanut u xtralhom souvenir kull wieħed. Imma dak ukoll. Nafse tgħid, lex tema tal-ħanut biex itih il-commission u ħallina. Mhux veru li taħ il-commission? Oh, jiddispjaċini, tajt qalbi. Mexxu intom qed tridu jien se nirtira minn kollox. Ninaqgħad magħhom biss biex niffirma l-falliment. Uwej jgħid. Isma, jien il-min sankellem, ma xtejt li qalbi għandna l-inkwiet. Aktar mill-ġanna Ċensinu. Inkwiet serju kollegħek. Mela x'ġara? Hemm barra quddiem il-lukanda, hemm tas-sanità. Barra? Hemm tas-sanità? Ix waħda din x'ġew jagħmlu? Jaw rapportana xi ħadd. Ma naf li naf li qiegħed ma' tliet oħra u l-faċċata tal-lukanda kilha bil-ħars. U x'reġi dan ġbarrawx? Ma nafx ma tantx nifhem dal-affarijiet. Naħseb aħjar tkellem il-Maurizio. Ix waħda din xi ġranna ara Ċensinu intu qgħod barra u għata attenta l-kull mossa li jagħmlu. Sa tant jien għamlu ngħid il-Maurizio. Maurizio! Bil-mod ta' fiġlix, da? Għaxa d-djek Maurizio, għanna l-inkwiet! Mulaj il-loħtok, il-problemi jidi t-solvijom, mux il-manager, għanna mtu kont il-manager jinta l-ħodjen. Mux jikot t-solvijom il-problemi, mela mulaj il-loħtok. Il-solvijom il-problemi, aħjaraw, naħsel l-art, nxot tal-platti, għawnek mawx problemi. Maurizio, għallim ħobba li għanna ta' xorxinja, ħasa ġannina ma tix baxiz, jettel edin na' kolox fidejna. Ettarux, għatat qalba, għattila jien, għattila l-dikin, għattila jien, ta' ċidarba tiġi għal-kubtek u titlob l-skuza ta' dak li għamilt. Maurizio, għoddim il-bibem ta' s-sanita u jgħat ma tli toħra. Ta' s-sanita? Xġara? Darba zgurja la' inna l-lokanda, għax mux u għadu jgħat, ma ma tli toħra. Imma s-sistema ta' dranaċ taħdem edha? Forse fuq xi ħaġa oħra, mhux fuq id-dranaċ. Jekk mhux id-dranaċ ngħid jien x'jista' jkun? Mhux aħjar li mur toħroġ tittawal ftit? Issam billi mur nittawal ftit sa jiġri. Mur tittawal ftit biex tara sa jiġri. Mur nittawal ftit. Tlaqna l-barra. Jien ġed kollox lis-sinjora Flavia. Kellha tmur tgħid il-Maurizio. Jiġifieri tas-sanità qegħdin hemm barra jħarsu lejn il-faċċata tal-lukanda? U tliet oħra. U biex inkunek lek kollox, xi ġimilu wkoll rajtom hawn. Għamel xi oħra minn tiegħu, Maurizio. Kif ngħidlek jien ta' qabel iħottu ilna din il-lukanda mill-pedament u nerġgħu nibnuha bil-ġdid ma jħallunix bikwietna dawn tas-sanità. Mela dak qatt tinqala biex għamel xi ħaġa sura f'ħajtu. Isma, għax ma tmux tkellmu inti tas-sanità, Giannina? Jien inkellem il-tas-sanità. Ikellimhom Maurizio hekk irid, mhux hu għaffeġ? Jien missieri taf x'kien jgħid minn xarbu kielu l-bakkaljaw. X'bakkaljaw? Min daħħal il-bakkaljaw ġew? Mhux bil-forsi ġi tas-sanità daqs kemm jagħmel raħat intin. Mur armi kollox Giannina. Jekk mhux sa talaqħal hekk lilek sa narmi l-barra sa naqbdek miftit l-isfel minn darek u narmek il-barra. Kemmu superfa ma sax tkellem. Ċensinu, ħoħsieb ara fejn hu l-bakkaljaw tagħha mur armi ula. X'bakkaljaw? Qed tellhom li ġibu l-inkwiet hawn ġew Giannina xi tilbakkaljaw. U għandu jkun inti tkollhom kien hawn ġew. Ċensinu tas-sanità ġie biex jarek hawn xi rieħa. Maurizio, Giannina ma xtraġ bakkaljaw. Mela xi turisti. Bil-forsi turisti daħlu l-bakkaljaw hawn ġew. Le le, ma naċċettaħniex, hawn ġew ma jidħolx bakkaljaw. Flavia, mara mela avviż ma' notice board li bakkaljaw not allowed in this hotel. Dik tal-bakkaljaw kienet frażi. Ħadd ma daħħal bakkaljaw hawn ġew. Sempliċiment issemmet il-kelma bakkaljaw. Et tara, għagġi semmiħ biss u koll jintel il-bakkaljaw. Maurizio, bizzejiet! Bizzejiet! Ġara, Flavia.
Din lukanda ħadlitlek rasek. Qed ħawwad lanqas taf x'inti tajt, hekk m'intix kapaċi nneħħu kollox. Lanqas tirraġuna m'għadek! Jien sab marassa fil-bieb. Kollox. Inwellu lukanda. Min mintaj. Mintaj ħabal xejn. M'inhiex tajjeb għal dan ix-xogħol. Għandek raġun. Min m'inhiex tajjeb. Għal xejn min tajjeb. Biex nistiżewix li jek. Nżball. Jek titmur. Mur. M'għandi l-ebda trid tiżommok. Jien minn tajjeb għal xejn. Le, Maurizio. Le. Tuħux għalija. Aħ filli jekk weġġajtek bikliemi. Maurizio. Oh, Fridley. Ma xammejt xejn, tkom xammejtu xaħġa. Jien ma xammejt xejn laqas. Jien għandi impressjoni. Maurizio, inti xammejt xaħġa. Qed insomm xaħġa da minn wara. Mhux aħjar naqtaw għadi tax-xamm, sendu mundur il-mamar kollha u nxommu. Wara kollox aħna ma nafux għalfejn qed jissendika l-faċċata tas-sanità. Ella ħalli ġi, ġi biex jgħidilna li għanna ħsarat fil-kasuti ta' drenaġġ. Jasra ma kif ħankunu nafu għajt? Nqalgħu l-katusi minn fuq s'isfel. Hekk għamlu lili qas tarawni bajnejkom. Mela jenna għalawum. Le. Jien għandi idea oħra. Jekk l-idea li għandek ispirati minn żewġek aħjar ma tgħid xejn. Kieku nħu għalik, kieku li tlaqt il-barra jien. X'irid nagħmilek biex tieħu għalik? Iva jefqux, qabda mqabdi ma xulxin. Bilħaq x'kont qegħdin ngħidu. Kont qed tgħidilna li għandek xi idea oħra. Iva. X'idea hi? Imsejk noħti. Tilfek, xorob lok moħħok, laqqas taħseb mu jħallik. Nistana ix naħseb jien. Mux ħirax bċi ħmerija ux. Ikbar minn ħmerijiet li tagħmel u tajt int, mhijiex żgur. Tajjeb, nisimgħu x'għandek xi tajt. Excuse me. Ikkolli ngħid li minn hawn ġie rieħa. Bisir għax kien jgħid. Li biex tkun taf kif u x'fatta, il-barri tittaqdu minn qrunu. Il-barri u x'id titħawwel. Tieħ ċans jitkellem l-ewwel. Tkellem Ċensinu. Basta ma tkellmix l-uniformi. Kollox sew. Ara, aħna tista' tgħid li xammimna kull rokna li hawn fil-lukanda. U ma sibna xejn li tista' tagħti fastidju lil imneħħna. Allura nistaqsien għalfejn qadna nxammu kull ma. Billi ma mod stupidu qed titkellem. Ħalli jitkellem. Aħna nafu jekk tas-sanità hux qiegħed quddiem il-lukanda biex jgħidlek x'i xirġa xi rieħa mhux aċċettabbli mill-lukanda? Le, mhux fi żgur. Allura għax ma mmurrux nistaqsuh. Excuse me. Le, mhux minn hawn ħirġa rieħa. Sewa qed Ċensinu, għaliex ma mhux insaqsuh ngħidu lu għalfejn qiegħed quddiem il-lukanda tagħna. Ploset, hej Ċens, ma kontx nagħmlek daqshekk intelligenti. Aħjar imorru nistaqsuh u ngħidulu għalfejn qiegħed tosservana. Mela naqblu miegħi, immorru nistaqsuh. Ekku, mela x'inhu? Immorru nistaqsuh, Ċens. Giannina, oħroġ hemm barra u mhux saqsi lil tas-sanità u saqsi għalfejn qiegħed nemsilna l-lukanda tagħna. Insomma, jien nemsilna. Isma, hej, ma nagħmlux modi li hemm xi turista qiegħda tixxemmex fil-gallerija u qiegħda tixxemmex. Taf intom? U qed inemsilha? Ma jmissu x'jistħi, issa ngħidu tas-sanità, imur nirrapportah is-CGMO. Qed emmes b'mara miegħu? Forsi hemm xi raġel qed ixxemmex ukoll. Maurizio, ħassrek jogħġbok iqaf. Ejja ħammur naqbdu l-barri miqrun u nistaqsuh. Kollu sew. Giannina, oħroġ hemm barra mul fuq tas-sanità. U għajdu għalek il-General Manager tal-One Star Hotel. X'qed tagħmel hemm? X'qed nemmes? Jien? Imur ikellem tas-sanità jien? Jekk m'għandix li li ħadd ma jwaqqali wiċċi fl-art? Kollu sew, ma ġara xejn. Mur int Flavia. Jien? Għandek raġun. Din mhux biċċa tan-nisa.
Ċensinu. Jiena ħajkolli mmurraqsa fil-bib, għax jekk jinqala xi turist m'hemmx min jilqgħu. M'hemmx tagħmel? Ikolli mmur jien. Skużi, mister. M'lefx, mister. Skużi, tas-sanità. Tas-sanità ma toġobniġ, il-frażi ma toġobniġ xejn. Hello, kif inti? Illi ma narak fejt il-familja kif inti? Kollox sew? Maurizio, għadek maħriġ tkellmu? Le, għadni għed nipprova nifforma daqsxejn il-mistoqsija, ma tafx int daqsxejn problema biex tifforma daqsxejn biex tkellem il-tas-sanità. Jaħseb kull m'għandek tagħmel huwa li tmur hemm barra, tmur fuq tas-sanità u tgħidlu: "Skużi, mister, għalli se jkun qed tfittex lili." Daqshekk biss? Daqshekk mhux problema. Għalhekk li mhix problema? Min? Tas-sanità. Le, kont se jgħin nistaqsih. Għadek ma morġ. Ma jistax ikun. Ma jistax ikun! Maurizio, nitolbok. Għalija! Oħroġ hemm barra. Miħtieġ li naqbad il-barri minn qrunu. Żum! Seb li nid-darba naqqas il-qaddisin protetturi kolla fl-imkien tijek muħaj ħelsu jil-ħek. Għamil taħk vera wisdin bittarba. Umbad meta l-lukanda għada fi krizi. Samman għedru għadu għuni. Kemmen l-effekt, meta l-lukanda għada fi krizi għiex. No, għata me l-kuraċu kol. Għammin neta. Imba xie kultant, kif jirnexi l-ek titħol f-balbulja tibħal dawn? Ija possibli ma taħsebiex naqra għabel ma tfattara. Il-tort mux kollu tijaj. L-akbar tijaj dak li ġara huwa int. Jien. Mux intat li biex noħoġ hemm barra u naqbad il-barri minn qrunu. Ej, vekkat le. Allura bda se. Min iċċuż smajt minnek. Rixt hemm barra b'kuraġġ kbir b'qaj sejħel quddiem tas-sanità u għatlu ġejt biex naqbad il-barri minn qrunu. Ma kienx kelma. Beda jibda l-kulur qisu l-qawsal. Id-dem beda dilha rrasu u bħan xi daqsis beda jkellimni lilu jgħajjad. Issa narik lili, tiġi tgħid li hemm barri. Dik il-mara li kellu miegħu di tħares lejha bl-ikraħ. Anki żewġ il-ġill oħra deru fastidjati. Jien ma nafx fehmu. Billi jagħtu li ġejt daqbad il-barri minn qrunu. Ma kellux għalfejn ħodha bikbiera mhux hekk. Issa qed nifhem il-proġa li għamilt u mhux fettillek tmur tgħidlu hekk. Mo jien naf. Għatlu l-ewwel klim li ġie fil-sieni. Ma kontx naw kif se naqbad nponġ il-mistoqsija. Ma naħseb li din id-darba lanqas ma diemin se teħlisha. Kod, please. Jien waiter. Għajdi xandek bżon? Jien porta jekk l-istinjur tibdilla l-platt. I ordnat hut, imma jista tixti kordon bla. Imma, il-kok juhu fit tal-ħin ta' biex jisajru da. Ma jimpurtax, nistennew. Tistenna, kollo sew. Najdu biex ma jidumx. Xat li ju? Kordon bla. Kollo sew, daqt ma'kom. Waiter. Għajdi. Nawli najħor bħal dan. Mela le. Għal dar tkun hekk jorġu. Xi ħaġa oħra? Le, xejja lissa. Bossa. Kulu, kulu tibżawx. Ċensinu! Ċensinu! Ejja malajk hemm jista' jkun! X'ġara? X'ġara tjaqbad imkien? Ċens, mu qed jaqbad imkien ħa. Ku paċenzja. Mur ir-rabit hotel. U għajtilhom jagħmlulek dan il-platt malajk hemm jista' jkun. Allora nejti ma nistux nagħmlu ħafna fil-kċina tagħna tal-platt. Fil-lukanda tagħna naqqas biss telefon naqraw dak il-platt, daqshekk wara nsajru. Mhux sa suq kemm tifla. Arani. Flus. Flus. Awta, għandek ħames liri. Ħames liri qasal fix-xenċis ma jservuni. Jiservuk żgur ċens. Wara kollox li kell franċiż aktor iddum biex toqgħod tajċinu milli ssajru tieklu. Ħaffef, suq kemm għandek saħħa. Kollox sew, ara nitlaqt. Eh bil-ħaq, ċens, meta tiġi lura, Is li tiġi bil-moħbi ta' Giannina. Ma nafx intejt un batejgli. Mor ix-xejjer.
Dit aħqiħa ridna la senuħdila. Ma stajx ta' għal-motiħor. Kien se ġibli l-pulużija x'għallu joffendejtu. Bil-lajħat li bada jħajħat. Il-turisti kollha ħarġu mill-gallerija biex jaraw minn kien qed iġielet. Irrid tinsalva wiċċi mat-turisti. U anke għall-ġid tal-industri ta' turizmu. Allura kien hemm għalfejn tistednu għall-ikel? Lilu u tlieta l-oħra li kellhom hija. Ma tafx dadna ma qomniex fuq riġlejna. Ma stajx tobsorx kien qed tagħmel oħti Giannina. Jaħseb il-forsa kelli nagħmel. L-ewwel nibżgħid ħaġib il-pulużija. U t-tieni ma lixhet l-impressjoni l-turisti li aħna l-Malti xi razza ta' niġġellieda. Kellek għalfejn allura tistiednu għall-ikel. Rrid li t-turisti jieħdu l-impressjoni. Li aħna l-Maltin anke ma tagħna fil-ħub xulxin, ngħidu nagħmlu fratterija sħiħa. Bekk m'għandunawx bit-tajjeb il-bdejja jarni tas-sanità. U nxfettilek għajt. X'fettilek mort tajdu li ħatqabad il-barri miqrunu. Mhux taf xi ħalih tas-sanità. X'in tagħmel hawn? Se taħfirlu wkoll? Inta ma tkun mhux lesti. Sinjura għadha tistenna t-tieni platt. Kellimt il-manager biex jibdilula għax ma tħobx ħut. Jien ma naf xejn, inti taf xi ħaġa. Ma jidhirlix. Kompli kule, missa naraw fuq t-tieni platt, timxi. Sitta xilira. Sitta xilira ta' dan il-platt. Għandek iċċitt tal-VAT. Ulla ma tlabtilux għax kien sajti li. Minti ma tlux il-platt, ħnoħdu l-lura. Tal-platt żab li żewġ lira kapparra u jekk ma noħdux lura ma jtijomniex lura. Ma dan seba. Dan seba. U nitfgħu lura l-industrija tat-turizmu. Inti ma tafx li f'5 star hotel batni. Tal-li tiegħek għol tħallas, taq mhux xi one star bħal tagħna. Lest l-ikel tas-sinjura? Lest iva, kien se jsaħħanula ċensinu, skont se saħħanula ċens. X'in saħħanula? U xi inħawwad ġa saħħanula, hawn ħa, ħudula, imsaħħanu lest. Walla se. Importanti li dawk jaħdax il-lira li ħriġ mirbut. U issa nitkellmu bħal meħansu minn tas-sanità l-ewwel. Għallek għalfej beda jħares li jfaċċetta tal-lukanda u dawk it-tlieta li għandhom jew. L-ewwel irtaħ li hi jkoll bil-mod u bil-kwiet biex ikanna xi ħaġa ħażina, l-ewwel jilla għajnej waħda, u mbagħad ibbaxxi l-oħra u ma jirrakkontanix. Lili ġab li toħra miegħu qed tħassibni. Forsi periti. Jew inġinier dawk li għandhom jew. Issa kif jispiċċaw l-ikel, nistaqsuhom. Sa dan it-tant jinsammur fil-bib. U qod attent illi. Ma kemmix l-uniformi. L-ittama li kellu ġobkom, sinjuri. L-ikel tajjeb ħafna. Is-servizz first class. Imma kien hemm xi ħaġa li ma ġibtunniex fuq il-mejda. X'waħda din fiex inqasnik? Stikka denti biex innatfu snin nabiju. Oh, għaldaqsek! Għaldaqsek ħaġa żgħira. Issa, ħafu, ġiblhom kaxa stikka denti u tista' żomma souvenir ser. Nispera l-inċident ta' hemm barra jintesa' jiena nsejtu. Biss mhix ħaġa sabiħa li tajjar bniedem barri u x'hekk. Barri. Għandek raġun imma dak li ħin. Hekk ħarġet, niskuża ruħi. Il-mara tiegħi. Il-mara tiegħek? U tfal. U tfal. Nixtiequ nirringrazzjawk, nisabu grati ħafna għalik għall-ikla li offrejtinna. U fuq il-lukanda se tgħidilna? Fuq il-lukanda xiex. Inti ma ġejx hawnhekk għaliex rid tara jekk mhux ħireġ ġranaġġ minn ġo l-lukanda? Min għalek? Mela għalfejn kont quddiem il-lukanda. Għax konna miftemi moħt il-mara u raġel tagħha biex nintgħu quddiem il-One Star Hotel. Ħalli morru nieklu. Imma baqgħu ma ġewx, forsi inqalalhom xi ħaġa. Danna kollu ma tlifna xej. Għax bis-saħħa tiegħek kien aħjar mill-li ħsibna. Ciao. Grazie.